Il-Partit Laburista flimbu, messaġġi konfliġġenti. Muscat ma jlissinx nofs ta' kelma dwar li it-lemenija tiegħu. Din kienet it-tema ewlenija tal-Editorjal tal-ġurnal The Malta Independent hekk kif fil-qorti sar magħruf li l-ex Chief of Staff ta' Muscat, Keith Schembri, għadu investigat kemm brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja kif ukoll dwar intħil fil-kors tal-ġustizzja. Minn dak li kien imsejjaħ mastermind mis-Segretarju Parlamentari Silvio Schembri, Keith Schembri sar tossiku, kulħadd iżomm id-distanza. Oħrajn bħal Ministru Chris Cardona sejħu biex Schembri jitkeċċa mill-Partit Laburista u l-kap eżekuttiv tal-Partit, Randolph De Battista, jippostja b'mod ironiku meta ħarġet l-aħbar li l-investigaturi ma sabux il-mobile ta' Keith Schembri. Iżda minkejja dan kollu ikompli l-Editorjal ħadd ma ħa azzjoni. Keith Schembri irriżenja waħdu minn Chief of Staff u rriżenja minn jeddu mill-Partit Laburista. Ħadd ma ssospendih u wisq inqas keċċih. L-Editorjal ifakkar li f'dawn l-aħħar 3 snin il-Partit Laburista ma talabx għar-riżenji ta' Keith Schembri u kontra Mizzi meta nkixfu li kellhom kumpaniji segreti fil-Panama. Il-Partit Laburista baqa sieket u appoġġjhom minkejja il-ħama kollha li komplit ħirġa tul dawn l-aħħar xhur u snin. Ikompli li anki issa meta wieħed mill-aktar membri prominenti tiegħu jinsab taħt investigazzjoni, il-Partit Laburista ma sejjaħx għar-riżenja tiegħu u ma keċċiex, u qed jistaqsi x'kien jagħmel il-Partit kieku Keith Schembri webbes rasu u ma rriżenjax. L-Editorjal item li f'dan kollu jispikka s-silenzju ta' Joseph Muscat minkejja li skont rapporti għadhom qed isommu kuntatt regolari ma' xulxin.